Xarejn mindu s-sistema tal-punti nfirxet fuq is-sewwieqa kollha Maltin u Awċin, l-Assoċjazzjoni Maltija tal-Assigurazzjoni qalet li l-bidla ġabet magħha atteġġament pożittiv u sewqan aktar bil-qalbu mis-sewwieqa fit-toroq Maltin. Id-direttur tal-Assoċjazzjoni Maltija tal-Assigurazzjoni, Adrian Gallia, innota kif is-sistema waslet biex is-sewwieqa joqogħdu b'sebgħinejn li ma jitilfux il-punti. Huwa xi ħaġa pożittiva immens aħna nisuha li jkun hemm dan l-awareness li n-nies jinteressaw ruhom isaqsu dwar dan is-suġġett li jinteressaw ruhom fih dan is-suġġett u kemm jista' jkun qed joqgħdu attenti jsuqu tajjeb biex jaraw li mhux biss jevitaw li jkollhom multi ma anki li ma jeħlux. Li ma jeħlux il-punti. Is-Sur Gallia qal li sistema tal-punti tista' tkun aktar effettiva jekk il-kumpaniji tal-assigurazzjoni ikunu f'qagħda li jużawha b'mod xieraq. Ma naħsibx li jagħmel sens tajjeb illi inkomplu nżommu sistema li għandna bħalissa illi bażikament għandek kulħadd iħalli l-istess prezz. Dak li qiegħed joqgħod attent fit-toroq tagħna tajjeb għandu jħoss id-differenza għal dak. Li fl-aħħar mill-aħħar qed jabbuża mill-liġi u jagħmel li jrid. Is-Sur Gallia żied jgħid li bħal f'kull bidla, is-sistema tista' tkompli titjieb. Sostna li sidien ta' negozji m'għandhomx isofru minn punti miżjuda fuq il-liċenzja tagħhom jekk ma kinux huma s-sewwieqa. Qal li s-sistema tal-punti mħadma mill-Leża u Transport Malta għandha l-faċilità sabiex sit il-vettura ikun jista' jirrapporta minn kien is-sewwieq tal-vettura fil-ħin li sseħħ il-kontravvenzjoni. Dan jista' jseħħ biss jekk sit il-vettura għandu fisseħħ il-kontrolli neċessarji sabiex ikun jista' jaraf minn kien is-sewwieq tal-vettura reġistrata f'ismu. Hemm sistemi li jaħdmu tajjeb u bażikament kull ma rridu nagħmlu hi illi jekk inti għandek business fejn għandek flotta ta' vetturi, irid ikollok il-kontrolli neċessarji biex at any moment in time tkun taf il-vettura tiegħek min qed isuqha. Huwa sostna li s-sistema kif imħadma f'Malta tixbaħ ħafna sistemi mħadma għal xieren ta' snin f'pajjiżi oħra tal-Unjoni Ewropea. U għalhekk Malta mhijiex eċċezzjoni. L-Assoċjazzjoni saħqet li sistema tal-punti kif ukoll miżuri oħra li ttieħdu dan l-aħħar bħalma u t-tnaqqis fil-livelli permessibbli ta' xorb alkoholiku waqt is-sewqan ikomplu fit-triq it-tajba biex jassiguraw li s-saltan ir-responsabilità fis-sewqan li kull sewwieq irid jeżerċita.